Preview. Preview. Nagħmel kulħadd Chelsea 2, Burnley 2. Id-dejja tux bajt, Issa naħseb missejna l-qiegħ l-ar stage din. Kienet logħba li jiena kont li żbaljajta għax dis-sena ma tantx għamilta forsi darbtejn tlieta u kull ma tagħmilta dejjem spiċċajt kont diżappuntata x'għamilt il-komplement tal-lejl imdejja u mdannata naqata. Imma kienet logħba fejn jiena stennejt li ħanilbu mhux għax ħanilbu kontra l-Burnley, imma nistenna li kontra tim li qed hemm isfel li hu l-Burnley f'dal-każ minn hawn minn hemm tirbaħ. Ovvjament il-Burnley ranġaw, ħafna ranġaw, m'għadhomx l-istess Burnley ta' Ottubru, Novembru, vera ranġaw, anke dak ħadetlu biġa b'riżultati tajbin u jidhru li nemmen li jibqgħu jekk hemm ċans li jsalvawhom ma dik ma interessanix jiena. Wara l-international break kien hemm ħafna injuries is-soltu li jien ma nistax nifhem x'inhi l-biċċa tax-xogħol għax naħseb it-target tas-sena d-dieħla mhux li nkunu fl-Ewropa jew li nkunu tajjeb li jifqu dal-affarijiet u ma jistax ikun inti dejjem bil-plejers barra, anke per għall-bank imbieraħ. Tfal qasna fuq bihom, jew plejers qasna fuq bihom. Mela, bħala issa kemm naqfu l-logħba. Bħala line-up 4-2-3-1, is-soltu Petrovic keeper għax weġġa Sanchez wara ċenġ mnalla. Abu Petrovic affeġa mis-sena ġewwa. Right back Gusto, weġġa wkoll kombinazzjoni, ma nistax nifhem xi qed jiġri. Disasi Badaxil, se nitkellmu fuq il-bravura ta' Badaxil. Cucurella, Enzo Caicedo, Gallagher, Palmer, Mudryk fl-aħħar bdieħ u Jackson. L-ewwel kwarta diżastru. Dejjem wara l-international break, speċjalment nofsi ground. Enzo Caicedo, issa dawn mhux skużi, daw fatti. Da xiġifieri wara l-international break dejjem qed jispiċċaw daw jiġu mis-South America jew il-ħamis flaxija jew il-ġimgħa filgħodu u l-logħob il-sibt. Issa mhux għaċ-Chelsea biss għal kull Premier League club jew whatever, kull club li għandu players South America. Ma jistax dilqu qabel daw. Dejjem għajjeni. Tispiċċa xogħli. Dan nazzjonal diżastru, Coppa America nifhimha jew Euro jew World Cup għax pajjiżek, imma biċċa friendlies u biċċa imbarazz li jilagħbu iktar injuries. Nafx qatt ma fimta, imma ovvjament id-dinja tallhom l-ewwel il-flus. Kif qed l-ewwel kwarta diżastru. Laqqas kien jevvedin kienu jidhru li l-players tagħhom iktar fresh u iktar għabela mhux skuża, jiġifieri ħalli kliem ikun sew. Imma taffettwaw tkun iktar mistrieħ minn ħadd ieħor, ħadd iktar enerġetiku, ovvja. Ma disna bdejna bil-mod noqogħdu l-ewwel ġab sejf tajjeb Petrovic, jiġifieri prola. Mbagħad skurjajna ma nistax nifhem jiena rajtu minn tliet angoli differenti sa fejna fin disasi bil-ras raqtu. Imma jien ngħidu raqtu bideħ u jħassina l-gol. Alright, ferma, handsball ħasru. Ja, il-VAR mhix tara l-plejer tal-Burnley qed jixbdu mill-flokk il-disasi huwa penalti. Disastru referi, sanka. Naqleb naqas suġġett bdejt nara West Ham Newcastle. Sorry, Newcastle West Ham għax Newcastle kienu home. Logħba tal-bliet u l-biċir tara. Imma l-ewwel gowl, disastru. Dak id-defensur Grek ma nafx ismu tal-West Ham. Tirjaħ kien offside Gordon daħal u penalti. Qed jgħidu l-intenzjona tiegħu aw l-intention tiegħu li jtejħ il-Gordon. Iwa, difensur mhux ovvjah tirjaħ.
u taħ penalti. Diżastru ma suġġettiva. Għax anke fil-logħba ta' Chelsea da s-sena ġejja diżastru, ħafna diżastru, u nżammu ħasru, ħemx tagħmel. U mbagħad tina penalti li jiena lija ma kienx ta' Mudrik, u Rice Benanġi jaħtaf għajdeħ għasta każ il-ballun, imma kien dak penalti ta' tixi disa gol-logħba. U nżammu penalti ejjed jien ħanaqqalhom mill-ħares soltu. U Palmer għamel gol kbir Paneka tejja. Ċentem l-ewwel ħaf insomma pleni qed xkeċjulhom by the way, safra u ħamra. Tejja half time jien. Is-soltu l-biża li ħanoġġu bit-tieni ħaf u bordel u hekk ġara. Pleni eżda ma ninsewx. Riġna u lajna gol f'kemm minuta. U rajt ħadmu gol tajjeb għax 1-2 għataw il-Kajsedo, issa 1-2 tista' tkun Maldini. Għax jaqtaw 1-2 insa. U għu tajjeb u għettej jorri, ħadmu għu tajjeb memx tagħmel fakit affarijiet li jiġru. Skużawni naqa' lingwaġġ ma kienx postu. Imma mbagħad kif baxar minn nies daw qegħdin jiddominawk. Fallejna ċansi staġbir fl-ewwel ħaf, Gusto, Jackson, Mudrik ukoll, u anke fit-tieni ħaf rejna ħafna u fallejna. Imma ngħidlek li kieku ħadu għall-Berli ma kontx ħankun ġifieri għax kien ħaqhom Li ma ta' skurjajna? Xiddaħal Sterling flikja tajjeb li Palmer? Għax jgħid li mhux ħaniskurjaw għax inta fuq 10 ballun, għax mhux 11 10 kienu. Qed mhux ħaniskurjaw u skurjajna tejjeb u għandek erġajna. Għala nagħmel ħara kol Palmer, is-soltu storja iddejjaq ngħidha. F'kemm laqqas naħseb minuta, bum ġibna dru. Corner, u għarrajt ma nkaħx tajjeb ħadd il għanżu qasmaduja kif header. U Petrovic imar jaħtfu b'xummu jaħrablu tutu. Jimet Madonna l-qosejn hekk aħna. Għax laughing stock vera ġejna ta' l-bliħ kulħadd. Għax qasem kien ma nistax miżaħħa. Ma kulħadd jitħaq bina ħalli ma nixkel moħra. U mbagħad ovvjament falla Sitter Sterling ta' cross Palmer eżatt stil. Kellu jagħmlu fallih. U temm il-logħba tnejn ovvjament Bus ma tissapporters li rajt li sew jiġifieri. Għandhom raġun. Ħalli kien fuq il-coach u mhux il-players. Bħala Sardius naħseb sewwa ma ndaħħal il-Madueke u l-Sterling biex jerbaħ il-logħba ara l-Kajsedo u l-Gallagher. Però iwa da fil-halftime għax di qed niddieq ngħid l-istess klim. Da x'jgħidilhom fil-halftime. Illum ma ġejt rajt l-istatistika l-bieri. Insomma dalgħodu rajta wkoll. 18 il-post kun niġġudikaw it-tieni ħaf biss. Pasta żgħata u ma inti x'jgħidilhom da fil-halftime jqogħdu jxorbu l-orange juice u npallaw jew noħorġu l-lejla da. X'isir da? Da huwa disrespect li supporters ta' imorru hekk. Anzi ħanejlek. Għax jgħidu m'għandniex fan base u plastic fans u tgħidulna dak teatri mis-supporters oħrajn. Ma naħsibx għandna plastic fans għax il-ground hemm mimli kieku jien bis-serjetà nagħmel protesta ma tħorġu kanal biex issir xi ħaġa. Jiena li mhux coach ta' livell dejjem etta u coach tajjeb li meta ġiex taqblu verità xi ħejr ranġana, imma ma ranġanix da. Iwa għandna ċejbla sistema. U mbagħad tara l-Berli bla coach fuq it-tax l xkeċċhom il-coach bajdu insejt nidrukom il-Vincent Kompany, imma tara x'idea jipprova jagħmel, x'filosofija. Għandna ma rebħunix fl-aħħar ġej Rodriguez daqqa ta' ras l-asta u falla arribo, l-asta vojta. Issa mhux qed ngħid li il-coach biss għax il-players li aħna ġarihom dal-waqt ma mbagħad il-coach icing on the cake. Iċċerasa fuq il-kejk, ġifieri jiena kif qed nissapporti għax għall-logħbiet li baqa' 12 ma kemm baqa'. Għax għandna logħbiet neqsin u l-FA Cup semi-final. U mbagħad, I'm sorry, thank you, thanks, but no thanks. Neħħiħlem, xku baħlem. Għax jiena nemmen li jekk jiġi coach ieħor aħjar bħal De Serbi u Ruben Amorim, jew Hansi Flick, coaches bħal daw, jew Julian Nagelsmann li ovvjament ma jiġix ġo kellu problemi mal-bord meta interviews meta għamlu l-interview. Inkunu aħjar, għax-xorta hemm livell naħseb sa fejn nistgħu naslu, mhux qed ngħid li problemi biss il-coach, ma l-coach parti minnha. Dak iġi coach ora nibdew nabuna aħjar, għall-inqas nabuna aħjar, jew intinduna x'inhu jiġri. Graham Potter eżempju, il-karattru li kellu mhux coach ta' Chelsea, imma prova filosofija, prova jdaħħal kien hemm naqgħati.
Provi jagħmel hekk, da xejn Pochettino, x'inhi s-sistema tiegħu? Cole Palmer, naqsmu lejlu jippressa Gallagher. Ħabib tiegħi għalli jekk inkaċċu l-Pochettino nerġa' nibdew mill-bidu. X'nibdew hi? Ejduli x'nibdew. Qasbis bdejna xejn aħna, x'ħanibdew? Jekk ħeġi coach, jgħidulhom isma', jgħiduli x'kontu tagħmlu ma' Pochettino. Lolli jdeħ Palmer, jgħidlu coach, jgħidlu jiena jqasmu ballu lili, ma tibqas Gallagher, jgħidlu jien nippressa. U l-oħrajn kollha hekk, għax jafu x'qed jiġri. Xejn ma bdejna xejn, jekk ġi coach jgħidu il-players. Anzi, ħajgwadanjaw għax forsi ddaħħalna xi ħaġa, dax daħħal. U l-mod kif jitkellem press conference tal-blieħ, x'mist fejja kif għax kieku jien dak it-translator taħdeh, inti ħdaqqek ngħidlu jieqaf ma jibgħax taħħaq in-nies. L-għonis qas jiftiem, għandu Ingliż diżastru, merħila dik, anke meta kien ma' Southampton u ma' Tottenham. Jien nifhmu x'irid jgħid għax ili nara jien fimti ili nara ma' Tottenham ma' Southampton jitkellem ġifieri nifhmu x'irid jgħid, imma players għadhom ma jafux. Mhux ħajfhmuk il-mod kif irid jgħaddi l-messaġġ, ġifieri nemmen dik problema wkoll fi dressing room, il-mod kif irid jgħaddi l-messaġġ. Imma kif jitkellem billi tgħid ħanieħdu li għandna ċans x'tieħu lik miegħek jew qasjek. Noqgħod bitara. Insomma, fuq il-coach xbajt unsib qed għax għajjejt, għajjeni tara fuq it-taxxa nsebbih badi rabbja naqra ejja. Issa fuq il-players, Petrovic lab tajjeb taqta dak li żball, però għamel l-ewwel żball għalija jien, l-ewwel żball gravi kemm ilu first keeper ta' Chelsea. Gusto meravilja, gusto xbajt ngħid l-istess li ukoll inkredibbli dal-plier, inkredibbli minn skopra damba ta' ħaqhom proset. L-owners fuq di u d-diretturi. Però ġab il-hamstring, għana raw naqa x'inhu ġej. Disasi mhux ħażin, bada xil ma miegħi l-bliere. Arblu tafu daqsiex fih u d-diżastru kif jiddefendi lose marking iwa. Dal-ewwel sitt xhur, mela filja kien qed illallu jien x'defensur ħadna, imma llum. Mela disas improvja u bada xi niżel. Jisna biex xif naħdu. Kukkurella x-xogħol tal-jew imma għallaqqas jilgħab bil-qalb. Enzo Caicedo Gallagher diżastri tal-huma, diżastru naħseb Enzo kellha ħelwet fosthom, però l-istess Enzo Caicedo wara kull international break jekk jista' jkun ma jilagħbux għax għajjanin qed ikunu xejn qed jagħmlu laqqas jifulħu jimxu għajjanin. Gallagher diżastru ieħor jitlef il-ballu għas jaf x'qed jagħmel u ħadd ma jsemmih għax academy boy. Mhux veru, mela fuq Enzo Caicedo naqbżu fuqhom jisna daqgħu Gallagher aċċetta kollox leħi. Mhux veru. Ninkif dejjem qed inħobbu, però tiġi offerta ta' 70,000 fuq inneħħih. 70-80. Inqas le, però kif ma jgħarniex laqqas. Imma ġifieri dil ħaġa li jekk jitloq Gallagher ifalli klab ġa tifalli. Ifalli mhux mill-flus tax, ifalli moralment u il-customs tagħhom tal-klabb. Il-klabb qed imut jekk mhux ġamit. Mudrik qed joqgħod ħafna. Ġifieri naħseb minn il-players li kellna. Għandu naqa' mumenti ta' slop immarranġa ħafna qabel kien jitlef il-ballu, nissanka plejer jaqbżu, jagħmel cross tajjeb għal gol ħassenna u rebaħ il-penalti li ma kienx ma kien tajjeb. Palmer qasma jitkellem, Palmer li ħanejt biss li kum m'għandniex kienu naħseb naqgħu, żgur. U jekk jitlob transfer request fis-sajf jien se ngħidlu mhu ċaw. Għandek raġun, ma ħaqqux ikun f'dat teatrini. Da dis-sena jekk mhux se jiżballa għax hemm il-ghost tas-sit involuti. Xi 16 goals u 12 assists ta' xettejt wara minn għandu miegħu. Jackson tajjeb taqta l-finishing, qed li kien tajjeb. Hold up play, però finishing għadna lura. Selnish indaħal għamel flick tajjeb għall-assist, però daqqa ta' ras kellu jagħmlu sitter madu hekk xejn. U Gilchrist konna naqqa ma narawh daħal flok malu gusto, ma normali. Jena wara dil-logħba ġifieri iġri speċjalik minix looking forward għal kontra l-Manchester United nhar il-ħamis. Mhux qegħdin xi tajjeb huma għax għalejja aħna huma nhar il-ħamis. The Clash of the Idiots ġifieri. Ma jaf minn hawn jirbħunnax aħna ġew l-ħajt iktar minnhom. Kif qed tiġi speċjal staġun x'iddejjaqtu xbajt. U ovvjament jitlu għall-owners fiha di. Iridu fis-sajf irranġaw l-affarijiet. Għax jekk mis jirranġaw l-affarijiet. Għax dan ċertu players tittejda, però mhux ħaddihom tordaqsik tgħidu lil milala għax inti jekk inti immaġna fuq il-post tax-xogħol ituk role
li inti għadek żgħir għalija u inti ħataċċetta ovvja, imma għadek mhux lest, it-tort mhux tiegħek ta' min tefak. Dawn l-istess il-plejers għax ma tjomx tort min jaffex, le min jaffex, law inkunu din tajjeb irrid ikun hemm plejer ħajra minn ħajfott il-logħba. Li hemmhekk m'hemmx karattru, m'hemmx leaders. Tieħu Silva rasu bħal bieraħ kont indaħħlu flok Badaxxil. Badaxxil horror show il-bieraħ tal-biża'. Jien bid ngħid dak plejer minn għax fih se minnhom ma nafx min qasir ħadlu l-daqqa ta' ras. Iwa, jew jaqrawhom mal-balluna la ħares għandi l-fiżik ta' Badaxxil għax nibda narmihom in-nies kom naħbad miegħi. Ma nafx, ma nistax nifhem. Naħseb ħabtilkom naskom biżżejjed. Ovvjament, Chelsea forever u dik dejjem nistgħu naqgħu nollik għax il-qalb hemm ħadibqa' u dar il-jum. Imma ovvjament jiena insertajt support l-affarijiet għadhom kif huma mhux qed nilħabha wara subajja, l-affarijiet kif ma tittejħidhom dejjem. Jiena ma neklux fl-Ewropa ġifieri, għax dak kien ċans inkredibbli u ma għandniex. Kif qed l-ewwel imiss kontra United, xejn looking forward li spiċċa l-istaġun u ngawdi s-sajf għax hekk too much jinstaġu is diffiċli l-bieraħ bdejt ngħid ma bqax narahom imma l-qalb hemm tibqa' ma tistax. Tkun maħruq għalhekk il-video ma għamiltux il-bieraħ għax kont nitkellem baw u mhux baw u dak il-kbar żball li tista' tagħmel. Imma sa naraw għax ma tiċċejn noħorġu ħames nagħmlu xorba kbira, imma insomma. Jien minn dak kollu issa ħna dwar reklami u ħajtkellem Ġulli Grixti fuq Liverpool kontra Brighton. Il-lejl it-tajb u nsellimkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba bibtijaj, la ħaġa spera kellkom lejti tajb mal-familji tagħkom. Illum qiegħed magħkom biex nirrifletti fuq il-partita tal-bieraħ bejn il-Liverpool kontra l-Brighton, fejn il-Liverpool wara d-diżappunt illi kellna fl-FA Cup ftit qabel waqfa tal-Internazzjonal. Il-Liverpool jirritornaw il-modi tar-rebħ bl-iskor ta' 2-1 ġewwa Anfield u fl-aħħar Klopp irnexxielu jeleb il-De Zerbi fejn tul dawn l-aħħar logħob illi Klopp u De Zerbi labu kontra xulxin dejjem kienu draw jew rebħa tal-Brighton, però fl-aħħar Klopp ħadlu logħba. Kienet rebħa importanti ħafna u kienet kruċjali biex nibqgħu nirbħu l-logħob tagħna jekk iridu nirbħu l-lig. Ovvjament fadal 9 finali li ttamaw li nistgħu nirbħu kull logħba minnhom.
biex naddi għal kummenti tal-logħba, il-Brighton ixxukjaw Anfield fejn ħadu l-vantaġġ wara 90 sekonda bil-gowl tajjeb ta' Danny Welbeck li fil-build-up tal-gowl nemmen il-Liverpool setgħu għamlu aħjar defensively, però il-xut ta' Welbeck ma kellux ċans jilqgħu Kelleher, so kien gowl tajjeb fl-aħħar mill-aħħar. Wara li l-Brighton ħadu l-vantaġġ, il-Liverpool rispondew tajjeb, bdew jitfaw il-pressure, bdew jippruvaw jiftħu l-Brighton, ovvjament kien hemm ċertu chances li Salah se tagħmel aħjar, kollox kellu 12 ċans, imma ngħaddi għal Salah iktar tard. Però qabel ma ġibna l-goal ta' draw, aħna kellna chances, il-Brighton kellhom il-chances, ma bħala clear chances il-Liverpool kellhom iktar, u fl-aħħar kien wasal il-goal li kien ħaqna li nġibu draw, biex ma speċi bejn nitlu fil-logħba. Il-referi wkoll tafuni li ma ħobbx ingerger fuq ir-referi hawnhekk, imma ċertu karti sofor li kienet jagħti l-Liverpool, ma nafx jew il-fawż li kienet jagħti lil Brighton. Ma nafx għax pa speċi minnu wet mill-fawż illi kien hemm fl-ewwel ħaf McAllister bil-kemm qabad l-ispalla ta' Dingra jew min kien il-plejer tagħhom u għamel teatrini. Ovvjament kienet biżżejjed biex ir-referi minn Manchester David Coote jagħti l-karta safra l-McAllister illi ma nafx jiena ċertu standard ta' referring fil-Premier League ma nafx jien inkompetenza u xejn ma jinbidel. Il-Premier League huwa l-aħjar lig fid-dinja, però bħala referees disaster. Meta ngħidilkom disaster. Ma nafx minn fejn jsibuhom dawn ir-referees għax jibqgħu jaħġu logħba wara logħba wara logħba. Imma insomma, għalli ma naħli l-xirħin jitkellem fuq daw. Il-Liverpool kienu ġabu il-goal ta' draw permezz ta' Luis Diaz illi fl-opinjoni tiegħi illum ċolloba tal-bieraħ kien l-aħjar attakkant. Issa jiena sħabi jafuni pa' speċi minix l-ikbar fan ta' Diaz, ovvjament billi ngħid minix l-ikbar fan, ovvjament ma jfissirx illi għax irrid li ma naħmlux. Fis-sens naħmlu l-Diaz tifmunix ħażin, imma huwa plejer li jifrustrani għax naf li biex jaqbes plejer naf li wet mill-aħjar wingers li sta jagħmilha bħalissa pa' speċi wet mill-aħjar dribblers imma bħala end product m'għandux. U din ħammur lura fil-logħba li kont preżentina f'Anfield kontra l-Man City li kellu żewġ one-on-ones dafaħħom barra. Dik il-ħaġa ver tifrustrani għax pa' speċi nafu li Diaz għandu abilità tal-ġen imma kieku jaħasra itejb il-finishing ma tantx hawn wingers li jistgħu missu ħallija eżin li qed jilagħbu bħalissa. Biex ngħaddi wkoll għal wieħed mill-punti li semmejt fil-bidu tal-Brighton meta skurjaw kienet 13 darba li Liverpool marru wieħed minn taħt il-Premier League u l-Liverpool jestendu l-iktar punti li ġabu wara li kienu wieħed minn taħt. Ma għax kemm eblament għax tant kemm morna minn taħtu dawarni għalli titla fil-count imbagħad eventwalment. Imma insomma ħalli ngħaddi għat-tieni ħaf. Kien hemm ħafna opportunitajiet fejn il-Liverpool setgħu għamlu 2-1, 3-1, 4-1, anke possibilment 5-1 qabel ma Salah skurja gowl illi tal-Liverpool irrebħu 3 punti li huma 3 punti importanti ħafna wara li fil-parti ta' wara l-Liverpool kontra l-Brighton l-Arsenal u s-City labu ġew draw. Ovvjament jiena mhux ħanitkellem fuq dik il-logħba għax l-ewwel ħaġa ma rajtix għażin ma kelli xans naraħħa. U t-tieni ħaġa mhux posti li nitkellem dak post il-YouTuber tal-Arsenal li huwa Kert. Imma xtaqt ngħaddi komment għax erġajna l-ewwel post u kien ir-riżultat perfett u kienet il-ġurnata perfetta lina għax
Is-City u l-Arsenal fallew u aħna rbaħna. Ġifieri kien weekend tajb ħafna lina s-supporters tal-Liverpool. Kont ħanaddi għal Salah ukoll, fl-aħħar kien skurja l-gowl illi kien ħaqqu. Rajt Salah il-bieraħ quddiem il-lasta ma kellux l-aħjar logħba. Imma mhux noqgħod nitkellem ħafna fuq għax ismani dal-plejer salvana ħafna u it's inevitable li ħajkollu logħba hekk, imma min dejjem ngħid meta jkollu logħba fejn ifalli ċans wara ċans wara ċans. Eventwalment ħajskurjax. It's inevitable u juri għaliex wieħed mill-aħjar players fid-dinja għax meta kollu ġurnata fejn mhux jatsejjer tajjeb ħafna quddiem il-lasta dejjem ħajsib dak iċ-ċans u ħajbqa' jirsisti sakemm jġib dak il-gowl. Granted iva kien hemm mumenti fejn seta' qassamhom jew hekk imma fl-aħħar mill-aħħar 3 punti importanti. U hopefully nibqgħu għaddejjin bir-ritmu li nibqgħu nirbħu l-logħbiet tagħna għax il-verità jekk nirbħu l-logħbiet kollha nirbħu l-lig. Ovvjament ma rridx naġġel għax kull logħba fiha l-istorja tagħha. Ma nemmen il-logħba li jmiss ma' Sheffield m'għandux ikollna problemi. Mbagħad għandna logħba jibsa kontra United ġewwa Old Trafford illi jridu nippruvaw npattu ilhom wara il-passazata tal-FA Cup għax fl-opinjoni tiegħi irmejnija l-logħba. Kemm deċiżjonijiet żiena kemm il-players kif ukoll il-coach illi ma fimx. Per eżempju Salah, Szoboszlai u Robertson tagħhom il-logħba kollha ma' Sparta Praha fejn konna 11-2 minn fuq aggregate u tagħhom nofs logħba mal-United. Għalija m'għamlet sens imma mill-iżbalji tagħna nitalmu. Nitkellem fuq players oħra individwalment, McAllister xi plejeru bellezza. Dat tqis ukoll ħadnih 35 million, 35 million u logħba wara logħba wara logħba wara logħba qed juri għaliex hu wieħed mill-aqwa signings ta' dan l-istaġun kif ukoll il-bargain tal-istaġun kollox, fis-sens plejer ta' kwalità bħal McAllister illi għadu kemm kellu World Cup tajba mal-Arġentina, staġun tajb ħafna mal-Brighton u għamel dik il-qabża fil-karriera tiegħu. Ix-xogħol li għamel għalina underrated ħafna u dal-aħħar ftit logħbiet, dal-aħħar xahar 3 skurja 5 goals u għamel 7 assists illi ħaġa sabiħa tara li jkollok midfielder fl-aħħar qed jinvolvi ruħu fil-goals. Eżempju s-sena l-oħra Fabinho, Henderson, Keita, Thiago, dawn il-players rari kienu jiskurjaw jagħmlu assist. Infatti jekk kienu jagħmlu żewġ assists, jekk għamlu żewġ assists sena l-oħra ħafna kienu. Ma insomma, biġġara sena l-oħra għadda, issa għadin fil-preżent, preżent qegħdin l-aħjar nistgħu nkunu u mmexxu minn hemmhekk. Jair Kwanzah dan iż-żagħżugħ qed jilgħab l-ewwel staġun miegħu mal-Liverpool, sena l-oħra kien jgħid mal-Bristol Rovers jew Bristol City ma nafx, anyways. U minn sena mar coach jiġi coachet minn Joey Barton għal Jurgen Klopp. U ngħidilkom da żagħżugħ kull logħba tjuri illi għandu potenzjal ikun center back tajb ħafna. Der vera calm, composed u jidher li jibqa' speċi titgħallem mill-esperjenza ta' Van Dijk anke Konate, Matip qabel ma ċarrat l-ACL li ħallitu barra l-istaġun kollu. Imma qed toħobb nieħu pjaċir nara pereżempju ż-żgħażagħ tagħna qed jilagħbu tajjeb. Van Dijk illi wara tilef l-ewwel aerial battle f'xahrejn kien tilef xi header u ovvjament kienet rapportata minn ħafna nies tara ħafna Facebook pages bħal Bleacher Report, BBC Sports u hekk dejjem jirrapportaw anke eżempju meta jqbżu plejer jirrapportawha. U din turi xi standard għamel Van Dijk. Pa speċi li jekk jaqbżu plejer il-medja tiġġennen. Anyways, fl-aħħar mill-aħħar kienet rabħa importanti ħafna.
nittamaw illi nibqgħu dejjem dar ritmu nirbħu l-lob u hopefully ftit ġimgħat oħra nista' nagħmel video fejn nagħti reazzjoni tagħna nirbħu l-lig, ovvjament mhux qed ngħid illi ħadd tiġri ma dak x'nixtieq li jiġri. Ħaddikom għal reklami u mbagħad għandna sahibna Kert ħajati il-kummenti tiegħu tal-logħba bejn l-Arsenal kontra l-Man City. Ningrazzjakom, saħħa u lejlet tajjeb. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Bikri-Kara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Kert, il-YouTuber ta' Arsa, Bagramor Mixzone. Fejmakom ħankun qed nitkellem u niddiskuti dwar il-logħba tal-bieraħ, il-logħba li tista' tgħid kienet importantissima għal din il-fażi tal-istaġun li wasalna fih, il-logħba bejn Manchester City u Arsenal. Kienet logħba fejn tim iddomina l-possess bla ma ħoloq xejn speċjali u għandna tim organizzat li kien feroċi fuq il-counter break u bla dubju nemmen li bħala chances konna ħafna ħjar minn tim ta' Manchester City. Ġewwa l-ewwel taqsima fejn offrit diversi ċansijiet perikolużi min-naħa tagħna, speċjalment fuq Gabriel Jesus. Kellu ġixxuttijiet verament perikolużi li għaddew kemm mal-lasta. Rajna wieħed minn cross ta' Ben White u rajna li ieħor meta dam il-pasta saga daqta l-nofs Jesus one touch l-nofs xut jew għadda biżbrix ma' man-naħa tax-xelluk ta' Gunnar Ortega. City dominaw ħafna mill-logħba tidej bil-ballun, kellhom shoot wet on target, daqta rasta Akif l-ewwel ħaf minn corner. Żgur li dan ir-rekord City verament biex rinomati għalih għax-xejn l-ewwel tim li żammejna clean sheet ġal Etihad mhijiex ċajta li tmuru ma taqlax gol ġal Etihad. Parti minn hekk wara 9 snin żammejna riżultat draw ukoll, konna 9 snin ma nirbħulhom, għadna ma rbaħnilhomx, però sintendi li żammejna clean sheet ġejna draw huwa riżultat pożittiv għalina. Ovvjament ġiex punti taħt il-Liverpool, però baqa' ħafna lob x'intlab, disalobit biex ikunu eżatt u kollox jista' jiġri f'dawn id-disalobit li baqgħu. Irid insemmi statistika verament importanti dis-sena wkoll, apparti l-inqas tim li lajna goals, irid niskena goals ukoll. Irid insemmi rekord fuq William Saliba u Gabriel, il-partnership ta' bejniethom hija strumentali għal fl-opinjoni tiegħi l-aqwa center backs fl-Ingilterra bħalissa bla dubju. Saliba għalija jispika kemm xejn iktar, ovvjament huwa plejer fenomenali, 23 sena, għadu qassaħ il-pik tiegħu, waħseb għal plejer meta jkun fil-pik tiegħu x'kapaċi iktar jagħmel. Fit-tliet logħbiet kontra Manchester City, ġifieri fil-Community Shield, l-ewwel leg home u l-bieraħ irnexxielhom iżommu Haaland u jħalluh l-basja kwieta u mhux tal hekk Haaland fit-tliet logħbiet kull ma kellu 20 touches li mhijiex ċajta l-aħwa. Dan huwa l-aqwa striker li hemm fl-Ingilterra. U kull ma miss il-ballun 20 darba fit-tliet logħbiet kontrina.
Yani da rekord speaks for itself fil Ingliżi. Ftit difensuri u fl-opinjoni tiegħi kważi ħadd mhu kapaċi jagħmel dan ir-rekord kontra Erling Haaland. It-tieni taqsima xejn ma kien hemm differenti mill-ewwel taqsima, City komplew iddominaw il-possess, però l-aħħar ċansis ukoll waqgħu għandna. Għandek il-ħarba ta' Saka ta' cross fil-baxx, Jesus ma tar saħħ, però ma laħaqx il-ballun u l-ballun baqa' ser barra fil-late throwing. Azzjoni oħra, meta għamilna t-diliet ta' Tomiyasu, Partey, Trossard u Martinelli, kanna counter break ta' Trossard, seta ta' pass qabel Martinelli li kien jiġi iktar viċin lill-asta biex jikkonkludi, però Trossard ma bess rasu baqa' sejra l-linja, xottija u Ortega bla dubju laqħulu sej faċli u żamm il-logħba fi-draw. L-unika ċans li kellhom il-City xorta ma jiġi xutt kien il-corner mid-daqqa ta' ta' Gvardiol u ballum f'siq Haaland u Haaland provja ma jkatbek però ma laqtux u ballum qasir barra u kien go quick tagħna. Pratikament dak biss li kellhom il-bqija ma kellhom iktar xejn perikolus. Din il-logħba li labna kienet logħba Taljana fl-opinjoni tiegħi wkoll kien tal-Arsenal kulħadd jaf li mhuwiex tim li jibda stil ta' futbol, però kultant u biex tikkumpetu tirbaħ l-onuri titbiddel u speċjalment tilab kontra tim bħal Manchester City. Bla dubju li tatnaqa blow block, però tilab blow block u tattakka xorta hija sistema tajba ħafna il għaliex u kif qal Guardiola wara l-logħba mal ħriġna attakkaw u tlifna l-ballun jirnexxilna niddefendu nżommu x-shape mill-ewwel u parti nżommu x-shape u nfildu all the gaps tista' tgħid jekk eżempju ma kienx hemm Kivior bum kien hemm Gabriel, ma kienx hemm Gabriel kien hemm Saliba, ma kienx hemm Saliba kien hemm Ben White. In-nofs istess, inqal Odegaard kien hemm Rice, inqal Rice kien hemm Jorginho. Ġifieri nfildu all the gaps u kienu bravi ħafna fl-ewwel ħaf Jesus u Saka li bdew jinżlu mal-back four line u bdew iktar jitlu lejn nofs biex jiddefendu. Kif diġà għedt, sistema Taljana ma tiġobni xejn istil tal-futbol, però kultant tilab naqajek u biex ġib riżultat. Speċjalment ma' tim li kulħadd jaf kemm huwa dominanti, home, tim li ma tistax tiżbalja, ma li kien żball żgur li pattuwielek u l-bieraħ verament żammejhom lura u l-bot mill-asta tal-goaler David Raya. Clean sheet oħra Raya wkoll, tal-goaler tibdejhu ċertu kriptu issa wkoll l-asta. Huwa goaler li kulħadd jaf li he had a big shoes to fill as well fl-opinjoni tiegħi. Ħapost Ramsey bħalma kulħadd jaf. Jieħu l-mertu wkoll, però xorta apparti li jieħu l-mertu ma ninsewx id-difiża li għandna, difiża verament strumentali kif ġiet l-aqwa difiża l-Ingilterra u bla dubju u dawn l-istess juru. Ħanċelab li fil-projetti nħoss li ħajda b'qalbi ħaqna tazza din is-sena għal li kif qed nilagħbu wkoll ma ninsewx l-unika tim li rbaħna s-City u l-Liverpool mit-top 3 bejnietna li huma ġew draw bejniethom kemm home u kemm away. Ġifieri aħna biss ħadna l-punti massimi minn fuq tnejn li huma u apparti minn hekk ma nistgħux nagħmlu xejn iktar issa billi importanti nibqgħu nirbħu u forsi ta' fuqna jisuqu u mar iwaqqgħu punt ġiex punt jidru. Però Liverpool ukoll ħaqhom u nista' ngħid li għal dan l-istaġun speċjalment wara l-aħħar staġun ta' Klopp żgur li mhumiex ħajagħmlu hekk. Nemmen li huwa tim li verament ukoll ħaqqu jibqa' sal-aħħar, tim li beda kemm xejn slow, però mbagħad matul l-istaġun għad u huwa tim verament b'saħħtu fil-punti tiegħi. Dik li nemmen li għandhom aħjar kemm minna Liverpool meta jiġu azzjunno ma jfallux,
aħna jkun hemm ftit elementi ta' pressure, tallimna mis-sena l-oħra ħafna, biss però xorta nemmel li baqa' għandna ftit għal dan iċ-ċertu pressure li nkunu għaddejjin fih. Nixtieq insemmi punt ieħor importanti wkoll ma ninsewx dal-plejer Declan Rice. Declan Rice reġgħu vera partita wara partita l-plejer kemm vera 100 miljun ma kienu xejn. 100 miljun li formula jkunu misruqa għand West Ham. Dal-plejer he doesn't put a foot wrong in any minute of the game, ġifieri dal-plejer inkollu konsistenti. Telef il-ballun darbtej, boom, irkupraħ mill-ewwel, u jkupraħ plejers bħal Bernardo Silva u Kevin De Bruyne dal-plejer mhux ċajta. U naħseb ukoll għad mill-aqwa DMs fil-lig, problemi bejn Rodri u bejnu, però xorta nemmen li Declan Rice eġiżit għalfin jidhom tajf jattakka wkoll apparti li jiddefendi. Grazzi, nagħlaq billi nirringrazzja sponsors tagħna li huma Jimmy Clean, El Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Infakkar in-nies u semja tagħna li dan programm tistgħu issibuh fil-YouTube channel tagħna il-Kamra Sportiva. Hemmhekk noħorġu programmi kollha li noħorġu. Nfakkar ukoll li fi 11 ħanaraw l-Antonello bir-reazzjoni tiegħu Inter kontra Empoli. Grazzi u nsammi kulħadd.